Min jiftaħ kont bankarju barra minn Malta jkollu waħda minn żewġ raġunijiet, leġittima jew illeġittima. Hemm min jiddepożita flus barra skop ta' negozju jiddikjara l-qlieħ minnhom. Iżda mbagħad hemm min ikollu skopijiet oħra bħal evażjoni ta' taxxa u qlieħ minn sorsi leġittimi. L-analista finanzjarju John Cassar-White jispjega li fl-Ewropa teżisti direttiva dwar it-taxxa minn fuq it-tfaddil. Li tobbliga l-gvernijiet biex l-istituzzjonijiet finanzjarji li joperaw f'pajjiż jagħtu informazzjoni lil pajjiżi oħrajn tal-Unjoni Ewropea fuq l-inkam illi ikunu qegħdin idaħħlu individwi minn pajjiżi oħrajn fuq dak il-kontijiet. Allura għalfejn tissemma ħafna l-Iżvizzera? L-Iżvizzera għandha tradizzjoni ta' segretezza bankarja illi mhijiex parti mill-Unjoni Ewropea, allura s'issa ma kienx obbligata illi taqsam din l-informazzjoni ma' pajjiżi oħrajn. Iżda s-segretezza tal-Iżvizzera jaf m'għaddhomx wisq. Dan jiġdu ftehim bħal dak li għadu kemm ġie ffirmat mal-Italja. Pereżempju l-bieraħ l-Italja iffirmat agreement mal-Iżvizzera illi tgħaddi informazzjoni mill-banek tagħha lil fuq ċittadini Italjani illi jkollhom il-flus. Cassar-White isostni li ħafna pajjiżi li għaddejjin minn diffikultajiet ekonomiċi qed jifhmu li l-ewwel li jeħtieġ jagħmlu huwa li ma jħallux l-evażjoni tat-taxxa. Qiegħda tikber ħafna dik li nsejħu l-consciousness, l-awareness ta' nies komuni illi jistennew il-gvernijiet tagħhom jieħdu miżuri biex min għandu jħallas it-taxxa jħallasha. Għax inkella jkollok sistema li anke soċjalment hija inġusta fejn min jista' jaħrab milli jħallas it-taxxa għaliex ikollu il-faċilità li jitrasferixxi flusu barra mill-pajjiż jaħrabha waqt illi forsi xi ħadd ieħor illi m'għandux din il-faċilità ma jagħmilx. Dan qed iwassal għal bidla fil-mod li bih banek u pajjiżi ħarsu lejn il-kunċett ta' segretezza bejn pajjiżi. Qed naraw iktar kooperazzjoni bejn il-gvernijiet biex l-informazzjoni li qabel kienet sagrosanta sigreta, anke pajjiżi bħal l-Iżvizzera, issa f'daqqa waħda issa dawn iridu jekk ma jridux jibqgħu li jiġu blacklisted minn pajjiżi oħrajn li jgħaddu l-informazzjoni fuq it-taxxa li titħallas fuq il-liħ li jkun hemm min nies li jiftu kontijiet fl-Iżvizzera pereżempju.